Il-Gvern qed jinvesti b'mod konkret fl-innovazzjoni u s-sostenibilità permezz ta' tnedija tal-proġett RACE li se jara l-użu ta' prodotti sekondarji mill-biċċerija biex isiru materjali tal-ogħla prestazzjoni għal kostruzzjoni. Dan il-proġett b'investiment ta' 350,000 euro u kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u qed isir bi-sħubija bejn il-Biċċerija Pubblika, l-Università ta' Malta u l-Kooperattiva ta' min irabbi l-majjali. Dan tħabbar waqt żjara fil-biċċerija mill-Ministri Anton Refalo u Stefan Zrinzo Azzopardi, fejn ġie spjegat kif il-proġett qed jiffoka fuq ir-riċiklaġġ ta' suf tal-ħnieżer u għadam li flimkien jammontaw għal madwar 3.7 tunnellati ta' skart kull ġimgħa li bħalissa jmur dirett fl-inċineratur. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Stefan Kakija sostna li l-proġett RACE għandu doppju dak li jindirizza l-isfida tal-immaniġġjar tal-iskart tal-biċċerija u jinħoloq prodott innovattiv. Fl-aħħar snin bħala biċċerija pubblika qegħdin naħdmu biex inkomplu naqsu il-materjal li aħna narmu. Dan il-proġett RACE li permessjaw ħankunu qegħdin nużaw suf u għadam biex jintużaw fil-materjal tal-konkrit, ħankunu qegħdin inkomplu naqsu ir-rimmi tagħna fl-istess ħin nikkontribwixxu għall-ekonomija ċirkolari u nagħtu valur miżjud ukoll lir-raħħala tagħna. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u dak għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi spjegaw li issa materjali li normalment jitqisu bħala skart u li trid tħallas biex tiddisponi minnhom se jkunu qed jintużaw bħala prodott sekondarju li jista' jinbih għal konkos sostenibbli.